Fil-qorti riżulta li l-konferenza tal-aħbarijiet li għamel dwar Peter Paul Zammit, id-deputat Jason Azzopardi, saret mingħajr ma kellu is-sors oriġinali u fl-istess ħin jirriżulta li ma teżisti ebda evidenza li kien l-eks kummissarju Peter Paul Zammit li għadda lill-Gazzetta Malta Today il-fajl tal-ispettur Elton Taljana. Għal dan l-eks kummissarju tad-Data Xavier Kakija wieħed mix-xhieda fil-każ ta' Peter Paul Zammit bħala ċittadin privat kontra Jason Azzopardi. War li kien tlesta r-rapport tal-Kummissarju tad-Data, Azzopardi għamel konferenza tal-aħbarijiet fejn kien implika li Zammit il-likja l-fajl, xi ħaġa li dakinhar stess kienet miċħuda mill-editur tal-Malta Today Xavier Balzan. Qatt ma investigajna min kien responsabbli, imma l-każ innifsu ma kien hemm ebda prova dwar min ħareġ l-informazzjoni għal Kakija fil-qorti. Peter Paul Zammit xed wara Kakija u wkoll ċaħat li kienu li għadda tarif hekk kif implikat minn Azzopardi. Peter Paul Zammit li fil-qorti qal li jrid jikkjarifika l-affarijiet u li mhux Azzopardi jmur il-ħabs jew jeħel multa. Fil-fatt, Zammit qal li kien hemm mumenti fejn kienet jipprova jilħaq ftehim amikevoli u għalkemm dan seta' der li kien possibbli f'xi ħin sfaxxaw id-diskussjonijiet. Xed ukoll Xavier Balzan li fil-waqt li fakkar kemm iffaċċja libelli kriminali hu ikkonferma fix-xhieda tiegħu li ma kienx Zammit li għaddilu l-informazzjoni. Qal li tarif irċevih meta kienet jinvestiga dwar l-ispettur Taljana u nota kif Azzopardi kienet jiddefendi spettur li mhux tajjeb għal korp tal-Pulizija. Dan fi kliem l-eks kummissarju John Rizzo. Issa jiena hawnhekk ġejt hawnhekk għax Peter Paul Zammit li ma kontx naf li kien ġie allegat li tani dokumenti li ma tanix id-dokumenti laqqas kelli kuntatt miegħu fuq dis-sitwazzjoni das-suġġett iddeċida biex jagħmel libel. Jew mhux libel, inġurja insomma l-kelma, inġurja bħal meta bniedem jgħid xi ħadd fit-Repubblika hawnhekk u ssir naħseb ikun hawn xi 10-20 kuljum hawnhekk. U jien hawnhekk qed niżeffen fin-nofs biex nagħti x-xhieda tiegħi. U l-vera storja hija dwar persuna oħra fil-korp tal-Pulizija. Not fit for purpose. Fix-xhieda tiegħu Jason Azzopardi qal li ma jiċħaġġ dak li qal filwaqt li konferma li konferenza tal-aħbarijiet li għamel ibbaża fuq artiklu ta' Times of Malta fost oħrajn iffirmat minn Ivan Camilleri. B'hekk ma tkellimx fuq id-deċiżjoni tal-Kummissarju tad-Data li ammetta li lanqas biss kellu kopja tagħha. Wara li sema dan u iktar il-Maġistrat Joe Mifsud aġġorna l-każ għal 15 ta' April biex jagħti s-sentenza. U wara li kkomunika dan kulħadd ħareġ barra mill-qorti fejn l-atmosfera reġgħet kienet waħda ostili fil-konfront tal-ġurnalisti. Dr. Azzopardi, ma tħoss li apokrazija l-Partit Nazzjonalista nisfittoroq. Ma jistax jagħti kummenti. Ma jistax jagħti kummenti għax qiegħda subġudice. Mhux se jagħti kummenti. Iwa talmu.